Għat-tieni ġurnata pajjiżna kompla biċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum l-Indipendenza fil-preżenza tal-Prinċep William li beda l-impenji tiegħu għall-ġurnata tal-ħatb qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Wara u ddawwar ukoll mat-teżori artistiċi fosthom il-pitturi ta' Caravaggio li jinsabu fil-Konkatedral. Iktar tard użar iċ-ċentru aċċess tal-Birgu qabel kompla lejn il-pjazza fejn saret preżentazzjoni folkloristika bi sfin u daq tradizzjonali. Min hemm imbagħad lejn il-Knisja ta' San Lawrenz fejn il-Prinċep wara interess qawwi fir-rekkezzi li jżejnu din il-Knisja kif jispjega l-Arċipriet Joe Cilja. Kien inur għalina kbir ġvera li l-Prinċep żar il-Knisja tagħna kif kien hawnhekk hawnx jżur il-Knisja tagħna u bniedem illi interessa ruħu ħafna anke waqt li konna qegħdin nispjegawlu l-affarijiet l-opri tal-arti li għandna. Lino Buġejja kien il-persuna li dawwar lill-Prinċep mal-Knisja u spjegalu l-affarijiet l-iktar prezzjużi. Iż-żjara tiegħu kienet qasira ma ippruvajt inkun konċis kemm jista' jkun jiena wkoll. ċert li apprezza il-viżit li għamel hawnhekk u seta jara briefly it-teżor li għandna barokki. Apprezzajt li huwa stess irrefera huwa stess bħala déjà vu ta' filgħodu li filgħodu ra il-pittura barokka chiaroscuro tal-Caravaggio. Mill-Knisja lejn ix-xatt tal-Birgu fejn il-Prinċep qabad dajsa tal-Pass fejn qasam il-port biex imbagħad kompla l-programm ta' attivitajiet tiegħu b'riċeviment fir-residenza tal-Kummissarju All Ingliż għal Malta. Proprju waħda mill-persuni li kienu abbord id-dajsa tal-Pass flimkien mal-Prinċep kienet Ann Maria Zoppardi li spjegatilna l-esperjenza tagħha. Esperjenza mill-isbaħ bħala karattru vera down to earth, vera apprezza żbuħija tal-port u der li kien qed jieħu pjaċir u apprezza dak kollu li l-Maltin għamlu miegħu għafir kummenta li l-port sabiħ ħafna anke bil-lejl. Kienet esperjenza ovvjament kont eċitata qabel, però x'intiltaqa' miegħu ħassejt rilassata ħafna għax der li qed jieħu pjaċir.